il-faxxiżmu, il-pedofilija u t-taħlit ma' Peppi Azzopardi. Meta nisma' il-ħaġa li tgħidli li l-idejat tibża milli tikkontrollhom, ħajkolli naħseb illi jiena personali vera nħoss li m'għandix nikkontrolla l-ebda idejat. Tara daw in-nies pereżempju bħal Norman Lowell għall-argument, li bniedem artikolat veru b'mod partikolari u nissuspetta li huwa vittma ħafna tal-mod kif jartikola. Illi fost ċertu affarijiet li jgħid, hemm ħafna li ma naqbilx miegħu, hemm ċertu affarijiet li jisma' hemmhekk hemm lokal dialogu serju. U nissuspetta li l-mument meta titfgħu l-barra taħt il-bandiera xed jinċita, ma jinċita mhux kull idea tinċita fuq xi level jew ieħor. Imma hemm differenza, jiġifieri jekk inti tgħid affarijiet li huma jiġifieri jinnaf partit illi se joħroġ għall-elezzjoni u dan jemmen li l-pedofili għandha ssir legali. Inti tħallih joħroġ għall-elezzjoni? Jiena nittama li joħroġ, jiena kikun ħallih joħroġ għall-elezzjoni. U nittama li l-poplu jrid. U l-membri tiegħu tħallihom ikunu teachers bil-libertà tal-espressjoni dejjem. Ejja, naħseb iva, ta'. Naħseb iva. Jiena iktar minn xejn, ħanejdlek. Ma xemm xi ħaġa li hemm intrinsikament tiddefendi lill-vulnerabbli u f'da' sens jien niddefendihom il-vulnerabbli f'dal-każ it-tfal pereżempju. Jiena l-inkontens ta' ħaġa oħra li qed tgħid, inti qed tgħid bil-faxxiżmu ħares arti. I mean, dimmi fejn tiġiba li kienet arti, ġifieri inti arti, inti ddeċidejt li arti. Ejja ngħidu ħareġ movement ta' arti. Arti x'inhi arti għax ġifieri arti għax. Tara pittura pereżempju, pittura x'ar euro, ma tisibu li kien firma Michelangelo jew. Jiena ħanejdlek, jiena jekk hemm istint, l-istint kreattiv li dejt isma' jiena ħanoħloq xi ħaġa. Il-fatt li ħloq xi ħaġa tista' tkun arti ħażina, tista' tkun arti tajba, ma jinteressa. Arti ħażina u tajba. Ma jinteressanix xi ħaġa. Il-punt qed issemmihom ħażina u tajba li qed tikkonfondini. Mela, ħaniprova nirrifrejsja. Inti qed tgħid x'inhi arti. Nista' ngħidlek illi il-mument meta bniedem jipprova jagħmel xi ħaġa, għalija dak kważi l-iktar rifless bażiku li kull artist għandu. Issa, mhux kull artist huwa Michelangelo jew Donatello jew huma minn huma fil-verità, mhux kull arti hi arti tajba u nissuspetta li l-arti tajba tiegħek mhix l-arti tajba tiegħi u laqqas li l-arti tajba ta' dan nies l-oħra. Il-punt huwa. Għalhekk ma nużax il-kelma tajba jew ħażina dak il-punt. Ija, ija, ma il-punt huwa li hija kienet arti f'dan il-każ. Mhux x'tajba jew ħażina. Jiena ma jinteressanix il-futurizmu, issa ma jogħġobnix, ma jinteressa, ma l-futurizmu kien huwa ġed fattwali illi ġie ispirat maġġorment mill-faxxiżmu. Issa jiena mhux qed nipprova niddefendi l-faxxiżmu fuq, sempliċement qed ngħid li f'kull oġġett li tista' tgħid kategorikament huwa ħażin, x'imkien ħassib it-tajjeb. U l-biża' tiegħi hija li anke meta tipprova fuq stans nobli tgħid isma' din l-idea hija ħażina, ħajjar ma waslux lin-nies, naħseb jiena tkun better served illi toħroġ dik l-idea u kemm jista' jkun iddawwara b'idejat illi jattakkawha, mhux jattakkawha, jikkuntestawha f'ċertu aspetti, toħloq dialogu ma' din l-idea u tħalli din l-idea tiżvolġi kif għandha tiżvolġi. Għax jekk inti bniedem illi konstantement qed tiċħat il-fatt illi għandek, jien naf, jiena pereżempju, jiena m'għandix bniedem kif preġudikat kontra s-suwed, per eżempju, ħaġa li jien naf tisiba ħafna fil-gżejjer Maltin, imma ir-rifless meta kont żgħir li kienu jgħidu li waqaf il-ġmied. Dak bija hija tal-pjata dajja, u meta tara bniedem iswed tgħid, ah dak iswed. Issa wasalna fl-istat li isek qas tista' sejjaħ lu iswed, mhux qed niddiskrivijat, mhux qed nikkundannaħ. Il-punt huwa li meta tagħmel il-ġerni mal-idea tiegħek, tibda minn x'imkien u tasal x'imkien ieħor, u meta tieqaf tipprova tagħmel dik il-ħaġa sempliċement għax l-idea m'intix esposta liha, at some point ħadeġa' toħroġ minn x'imkien u probablement mhux ħadd tkun ikkontrollata. Ġifri preferi li nespon in-nies għal kemm jista' jkun idejat f'daqqa u nħallihom jaslu għall-konklużjonijiet tagħhom milli ngħid din l-idea ħażina. Mhux din l-idea ta' jien ma kontx qed nikkontesta. Kont qed nikkontesta azzjoni, jiġifieri li xi ħadd jinċita azzjoni. Jiġifieri xi ħadd jgħid isma' lil nies l-immigranti assistiti għanna per eżempju morru għalihom u nerquhom u nifgawhom. Il-nies homosessuali għan jitfawhom fuq gżira u nħalluhom hemm jiġu istinti. Dak il-persuna qed jinċita mibeda razzjali jew omofobika. Jiena dak iweġġani għaliex qed iweġġa lin-nies
illi u qed jinċita. Għax inti iżda inta f'ċettament qed tkun qed tilgħaba tal-innoċenti fis-sens li iżda qed tgħid li qed ngħixu f'xidinja fejn m'hemmx pożizzjoni. Il-pożizzjoni qed hemm, l-iskola għandha pożizzjoni politika, qed tieħu pożizzjoni l-iskola. Tama li jkun pożizzjoni antirazzista, jista' jkun li le, per eżempju, jista' jkun li qed tieħu pożizzjoni bil-maqlu, qed tieħu pożizzjoni. Ġifieri kull ħaġa illi qed teżisti qed tieħu pożizzjoni, mhux hekk hemm għażla. Bla ebda dubju, però dil-ħaġa li qed issejħel għall-innoċenza biex niftehmu, jien mhux qed nipprova naħrab mill-pożizzjoni, imma wisq nissuspetta li dil-ħaġa isu illi bil-fors tixxaqleb jew naħa jew ixxaqleb naħra. Qed hemm ħafna affarijiet illi mhumiex clear cut u l-bniedem jipprova jagħmelhom clear cut. Le, jien naqbel miegħek, jiġifieri m'hemmx tajjeb u ħażin neċessarju. Dak li kont qed ngħidlek. Eżattament. Fil-fatt jiena nemmen illi f'kull bniedem hemm il-paċifist, il-violenti. Eżattament. Il-persuna li għandu pereżempju fantasiji sesswali li ħares kellu jagħmilhom għax jispiċċa imdendel ma' x'imkien. Mhux hekk. Qed tifhem, hemm ħafna affarijiet illi l-bniedem għandu li jaħseb u li għanna gwerra sħiħa kontrina ta' ġofina ta' affarijiet. Mhux jagħmel is-suldat allura, is-suldat mhux inħin kollu jitrejnja, jixxabbat u jitlaw, jimuraw u jaqbes u jnadda fir-rajfil, il-rajfil għalfej jitnad fuq kuljum, għax hekk tkun taf. Il-punt huwa li inti tiddal fl-opinjoni tiegħi, is-soċjetà tkun ħafna iktar kif taqbad tgħid, tkun aħjar, ħanagħmel deċiżjoni. Jiena dak is-suldat li qed inadda fir-rajfil, naħseb qed jgħidli xi ħaġa differenti. U anka ma tantx ħeċitani li għadda fir-rajfi. U laqas naqbel li nieħdu tfal, pereżempju, li morru jaraw daw il-post jidħol xi vapura. Bastiment tal-gwerra u morru nilabu. Nilabu mal-gwerra minn ma nirrealizzaw li dawk l-affarijiet joqtlu. Mhux hekk inti twassal messaġġ, għalhekk hemm xi pjaċiraw. Ara xi pjaċiraw fuq il-bastiment kollu affarijiet tal-qtil. Imma dak hu messaġġ qisu wkoll hekk trid il-purċessjoni tal-ġimgħa l-kbira. Ejja, mhux hekk ara dal-katavru kemm musa. Il-Knisja tgħidilna taraw x'dawk il-films għax fihom il-vjolenza u mbagħad naraw il-ġimgħa l-kbira hemm xejn ta' kontradizzjoni. Il-ġimgħa l-kbira tagħmel ħsara jekk il-films vjolenti jagħmlu ħsara l-istess jista' jkun li joħolqu termol fit-tfal. Eżattament, bla ebda dubju, jien niftakar li nidħol hemm il-xejn lu dak. L-ċeomu, u l-ċeomu, l-ċeomu tal-gud, jek in oġġet naħseb jena l-dam jiġri warajja, ġo fil-kuruturi ta' moħħi noħlom bieħu hekk, imma kif qed ngħidlek, kull bniedem għandu l-esperjenzi traumatiċi tiegħu, hemm minnhom esperjenzi traumatiċi tajbin, u hemm l-esperjenzi traumatiċi ħsiena, l-ewwel darba li biss tfajla tibqa' impressjonata f'moħħi l-bqija ta' ħajti, jiġifieri dik hija trauma pożittiva fl-opinjoni tiegħi, bħalma kien hemm trawmi negattivi jien naf meta mitt l-ewwel persuna viċin tiegħek. U f'daqqa waħda jkollok taċċetta l-fatt li xi darba nkajn forsi ħatmut. Ġifieri pereżempju, jekk issa għandna pereżempju l-Unjoni Ċivili. Li jiena ngħid se sriħlu anke żwieġ bejn raġel u raġel mara u mara. Issa l-iskola se tibqa' bil-kotba li għandha li huma deċiżjoni politika fejn juru mara raġel jew raġel u raġel jew mara. Ma raġel u raġel, ma l-ebda ktieb mu qed juri. M'hemmx raġel u raġel li tfid, mela tittieħed deċiżjoni politika fl-iskola biex jibda jkollna daw it-tip ta' images, daw it-tip ta' filmati, daw it-tip ta' stejjer. Għax hekk ma nirrakuntawhom x'istejjer it-tfal se jibqgħu jaraw xi ħaġa mhux permessa. Mhux permessa, mhux normali, mhux normali. U allura hekk ma nnormalizzawhiex se jbagħtu it-tfal tar-raġel u r-raġel u l-mara u l-mara. Mhux hekk. Mela t-tfal, mela tieħdu deċiżjoni kbira politika. Żgur. Isma' hi, papa u papa familja, mamma u mamma familja u inti li għandek seba' snin se tesperjenza di u meta jkollek tifeħ dejjek. Il-papa jismu u l-papa li ħor jismu u jtrajdu. Il-mamma tija jisima Josephine. No problema, xrajdu għaf il-kod, brajdu. Muxek, bdejt fil-desenzitizzazzjoni. Minna komposition fuqa. Ovvijament, jdu nbidlu anka l-konċetta kif nitkellmu ġifiri. Muxek, il-kopja normali. Anka per eżempju l-kelma parents day. Tejni ċuċata najdlek le. Min mandux parents? Xieħos meta najdu l li waslet il-parents day? Ħanajdlek. Tifi anka l-lingwa fiħen nifisa. Ija, ma l-lingwa dik jgħal. Għalek qed tieħu deċiżjoni. Naqbel. Naħseb li hemmhekk tisir dik ir-rivoluzzjoni jekk vera rridu
Iwa, dil-ħaz li tikkontrolla l-lingwa u tiprofa tiftaħ. Tikkontrolla, mil kontrolla. Tikkontrolla, u s-sattet tikkontrolla b-stans nobli. Tfal tikkontrolla tibl-uniformi. Jiena ma naqbel maħħa xejn għalija jiġifieri ħaġa kera ħafna. Min nemmen li t-tifel u t-tifla jitwildu kreattivi. U kull sena fl-iskola innaqsulhom ftit il-kreattività. Sakemm fil-form 5 inġibuhom bomba biex joħorġu fis-soċjetà u ħalluha kif hija. Mela. Flok? Il-ħakem hekk iridek imma hija. Flok illi tkun ġo skola, titrenja u titħarreġ biex toħroġ u tbiddilha. Ejja, vera. Aħna naddottaw it-tfal. Naġġastjaw. Biex ikunu orrajt għal meta joħorġu. Mela, x'inti ma tridx. Nalmuhom jisfidawha, jibidluha. Mela. Jikkreaw. Allura f'dan sens l-uniformi hija. Il-marka li din turija. Iwa, u naħseb li l-ġenituri għandhom jipprotestaw, ma jħallux il-uliedhom, jweġġaħħom il-fatt li jaraw il-uliedhom bl-uniformi, għax hemmhekk hemm stampa ta' dittatorjat. Iwa. U għandhom jinsistu, anka ma' Faris Bartol issa tisaqsihom xi jridu jagħmlu, jien ma naqbilx laqas jisaqsi l-ġenituri, jisaqsi l-itfal, mela l-ġenituri, it-tfal għandhom. Naħseb tistaqsihom it-tnejn. Għax huma qed jilbsu għall-uniformi. Jien saqsi l-itnejn. U anke diewa xi kollu mislum ta' wa xi kollu xagħru bil-ġel. U anke pereżempju niżdini tara ċintus, jintus. Mela, fejn tax imbagħad qed jemmek ikollok dak li jaħseb. Mhux hekk. Sejrek bir-rajfil għax ikun ġejja mit-tarax tal-intu. Mhux hekk. Għadhom ftit fl-imkien. Di interessanti ħafna il-mument meta trid lill-gwerra tieqaf naħseb jiena kull ma rridu nagħmlu il-bled minn kollha tad-dinja jgħidu jiena mhux ħanidħol soldat, il-gwerra tieqaf. Ejja naqblu illi l-iskola hija istituzzjoni politika li jittieħdu ħafna deċiżjonijiet illi jalmuk toqgħodġu merħla. Imma hija realtà li hija ġo merħla, kif għandna nrawhom l daw it-tfal biex jħorġu fil-merħla u bil-mod il-mod ibidluha, mhux jaqilbu l-bastiment kompletament, vera xi drabi kollok bil-fors naħseb jiena taqilbu l-bastiment, imma naħseb idealment jekk nistgħu insibu s-soluzzjoni paċifika, s-soluzzjoni daqsxejn iktar kif taqbad tgħid. Illi forsi slow release jekk hemm bżonn, taf kif inti rnexxielek timxi mar-regoli biżejjed u mbagħad at some point issa li għandek biżejjed anke esperjenza, għax it-tfal, it-tfal fl-aħħar mill-aħħar, it-tfal huma tfal. Jiena m'għandi xejn kontra l-innoċenza tat-tfal, imma it's at the same time kemm hi l-ħaġa b'saħħitha tagħhom u l-ħaġa dgħajfa tagħhom. L-innoċenza hija nuqqas l-esperjenza. Biex nġibu l-eżempju banali li ddaħħal subajk fil-plakka u tuħu xokk. Idealment ikun hemm bniedem illi kif qed int jekk hu pereżempju pedofilu ma tgħidux hemmhekk. Issa jiena n-argumenta li jekk inti għandek biżejjed soċjetà permissiva u li qed trawhom biżejjed ħsieb permissiv, kull forma ta' dabuħa jaqa' bil-pedofilija b'kollox. U mhux qed ngħidlek hekk għax naqbel mal-pedofilija, li qed ngħid huwa li kien hemm studji li qalu isma' l-iktar oġġett negattiv għal persuna li ġiet vittma ta' pedofilija kien il-fatt illi il-bniedem li qed iwettaq l-azzjoni jiċħat l-azzjoni mhux kapaċi jgħid isma' diġrat. Allura t-tifel kompletament, jew t-tifla kompletament, xinu jiġri dal-bniedem li suppost iħobni u ma jħobnix, issa mhux qed tidħol fir-relazzjoni li jista' jkun hemm bejn bniedem ta' jien naf 50-60 sena u tifla ta' 4 snin, jew tifla ta' 7 snin, jew tifla ta' 13. Mhux qed tidħol fiha dik il-ħaġa, dik hija minefield kompleta u ma nħossniex bniedem qaw moħħi maqtu għal dak ix-xogħol, però li nista' ngħid huwa li nista' nifhem kif jekk inti jekk jiena abbużajt tifla ta' 7 snin u di forsi orrajt beyond trauma fiżika li għamilt għax batta u ttafta u għamilt li rid biha. Hemm ukoll il-fatt li mami dak għamel hekk. U inti tiċħada fuq li tiċħada u l-mami kważi tgħidlek le ma jistax ikun. Taf kif? Għax tant maħniex tant hija oġġett tabu, tant hija oġġett li suppost iżommu fil-moħbel, l-istess nies li suppost qed hemmhekk biex iddefenduk probabbilment ħajħduk minnejk. Taf kif? Jien fuq di tal naħseb illi nirridu niftakru qed nitkellmu fuq tfal illi huma vulnerabbli, li m'għandhomx il-kapaċità għax għadhom tfal illi jgħidu le. Għalhekk hija ħaġa
krudili u li ta' mersa, rassek jisaqsini, imma bħadx tagħmel bil-pedofolu, jina bil-pedofolu ma rebatux il-ħabsa li għal-pedofolu huwa għandu marda soċjali, għandu ġibdiet li mhux fin-norma tas-soċjetà, u jina nipprova nfejqu allura nibgħatu ġo sptar soċjali u mhux ġo l-ħabs u nneħħi l-kastik min-nofs. Però fuq li qed li l-ewwel li din il-biċċa xogħol li inti qisek qed tgħid allura tfal se tħallihom jaqilbu d-dinja. Le? Le, le, ma meċċa fil-mera. Tfal, ma jaqilbux id-dinja jekk ikunu kuntenti. Alright, alright, naqbel. Tfal jekk ikunu kuntenti u tħallihom ikunu kreattivi u tħallihom jużaw l-għodda li għandhom il-lum. U jekk tgħidilhom iċ-ċajt u l-istejjer li qed jisimgħu jaqraw fuq l-internet illum. Mhux in-notes li għamint 10 snin. Mhux hekk, mhux hekk. Jew ħames sa xi sejn, imma tal-lum it-tfal m'għandhomx bżonn dixxiplina. Għax ikunu huma stess illi tant qed jieħdu gost illi they join in, jieħdu pjaċir. Iwa, iwa. Issejti tgħidli imma di tal-uniformi aħna fuq l-form 5, it-tfal imorru sixth form, ikunu bl-uniformi, x'jiġri, jiġri xi kien hemm xi katastrofi. Le, le. Anke konna naħsbu li jekk ipoġġu l-bnietu subin flimkien se jkollna ħafna problemi. Saret, esperiment tajja b'ħafna li ġara, u jidher li qed minn dak li qed naqra u nisma' u nitkellem, jidher li huwa qed jirnexxi m'hemm l-ebda trawma imkien u t-tfal qed jaddattaw. Għax it-tfal tifel u tifla, xu flimkien. Muxek, muxek. U dasek no big deal, kif jgħidu li vjen. Muxek, muxek. Jina, ma naħsibx li nistgħu nargumentaw il-fatt li t-tfal tal-lum n-nies anka sħabi li huma, għandi sħabi li huma ħafna żgħar minnien, tipo jenna f'10 snin żgħar minni, nara fajnejhom ċertu esperjenza li jiena m'għandhom biex wasalt hemmhekk, taf kif? Għaliex għax iktar is-soċjetà probabbilment se tħarir iktar permissiva u huma they can get away with a little bit more, eċetera, eċetera, eċetera. Ġifri, dejjem hemm isu l-hand me down il-persuna li qiegħda fit-tarf dejjem qed tieħu daqqa daqs iktar soft, daqs iktar soft. Però mbagħad qed nidħlu fi problemi oħrajn li mhux xi argument biex innaqsu d-daqqa, hija argument li jisma' il-permissività hija tajba, però bħal kull oġġett ieħor għandha l-ħażin tagħha. Isma għandna bżonn ħabs kulħadd jgħidlek iva. Issa għandna bżonn xi ħaġa flok il-ħabs naħseb jiena diġà tkun risposta naqaħjar. Imma, meta inti semmejt l-isptar soċjali, għandek viżjoni ta' kif jista' jkun sptar soċjali għax dik jiena ħseb jiena dik waħda mill-anke l-ħoss sptar soċjali. Ma mmurx meta jekk jiena mill-żball soċjali biex niftehmu jien naf sraq din it-tazza mbit jew sraq dal-flixkun imbit, mmorġ l-isptar soċjali u tallim tal-fejn għamilt ħażin qatt nassumi. Għandek xi viżjoni partikolari tal-oġġett. Differenza bejn ħabs u sptar soċjali huwa da illi inti tintbagħat fis-sptar id-dum sakemm tfiq. Tintbagħat il-ħabs skont x'reat għamilt. Ma jagħmilx sens. Jiġri persuna ħa nerġa' persuna li abbuża. Tajjeb. L-abbuża l-alkohol għalmot tal-kelma. Imbilli tgħid mela waħħaltu sentejn, pereżempju għax abbuża droga. Waħħaltu sentejn. Dakha xi tkun qed tagħmel miegħu? Kun qed tibgħatu għall-kastik u mbagħad wara x'jiġri. Jerġa' joħroġ u probabbli jerġa' jieħu jekk ma jsibx ċans kif jieħu hemmhekk ġo l-ħabs ukoll. Jiena nifhimhom in-nies illi jkunu l-ħabs u jieħdu droga. Ġifieri mhux bil-fors, jiġifieri l-ebda ħabs fid-dinja m'għandu ma m'għandux id-droga, l-unika mod kif ma jkollniex droga fil-ħabs huwa li ma jkollniex in-nies jieħdu li jieħdu droga fil-ħabs. Mhux hekk, mhux hekk. Hekk biss tista' teqreda droga fil-ħabs. L-ebda ħaġa oħra. U ovvja, jiġifieri jiex qed ngħid huwa li bniedem illi jagħmel xi ħaġa li mhux norma skont in-norma tas-soċjetà għandha timdbat ġo sptar soċjali u toħroġ minn hemm meta tfiq. Meta tkun reformata. Meta tfiq u allura meta tfiq mhux persuna għadu jabbuża whatever it is. U għax għamel is-sentenza ħareġ u reġgħamel l-istess u reġa' allura fotta s-soċjetà biex ngħidu hekk. Allura lek qed ngħid sptar soċjali u mhux ħabs. Fejn fl-isptar soċjali m'hemmx kastik. Il-kastik ma anzi ikun hemm l-imħabba. Ħafna drabi dawn in-nies li ma jmorrux man-norma għandhom ħaġa nieqsa. L-imħabba. U l-imħabba mhux li ħadd ieħor tagħlehom infushom. Ejwa, definitely, rispett jekk. Huma ma jħobbux lilhom infushom biżejjed. Issa aħna naqdu nikkundannawhom naturalment u nibdew naġġudikaw. Ħafna drabi nagħmlu hekk. Biex nħossuna ta' jgħu paħna. Mux ek, mux ek. Inti meta tgħid ara daka, daħal jgħar minnu. Daħal jisra. Mela jien li fottejt fit-taxxa,
ma importax, xo, għax dak seraq bank. Me dak għar minn, jenu xossuna tajbin, meta ħna nġudikaw in-nies u nikkundannaw. Mill-lum għad nġejm il-ħabs. U intqajt mal-iktar persona li ilu l-ħabs f'Malta. Ilu 26 sena l-ħabs. U ħela l-omru. U ek bede għaj, l-krim bi bede juża huwa mitfun ħaj għalli jena. Mitfun ħaj, qatt ma jista joħroġ minn hemm ġew. Għalli jiena rrid imqar data li jgħiduli mqar ġurnata qabel immut li jgħiduli inti ħireġ. Laqas dik id-data ma tiżisti, jien se mmut hawn ġew. U da ma jipprovax jiġġustifika dak li għamel, fis-sens li l-elef, fis-sens li jgħid, iwa minn żball, żball kbir meta saqsejtu għedlu. X'tixtieq tgħidilhom il-vittmi li kellek? Għalli ma nixtieq ngħidilhom xejn. Għedlu għaliex? Għalli għaliex? L-ebda ħaġa mhux se tikkun slow. Huma għandhom raġun. Meta mhux qed jipprova jiġġustifika lil nifsu. Però 26 sena hemm ġew. Malu, xie xet njihdu di bie? Muxek, ħela ta' potenzjal fil-verita, u ħela ta' flus fil-verita. Ġi da' bniedem, et tifem illi illum bider kompletament, ma jintarax kombinazzjoni kontrajtu anka fi zmin meta kien zmin ilu, bider kompletament, erfi jgħat jemda. Xet njihdu għahna bie għad il-bicċa xol? Jinnna forsi, mux għatna argumenta fuori għalħadu, ma forsi jista' jkun jgħidu l-ek isma, jekk ikollok l-eżempju Jisma, jiena ħna mal-eżempju b'dal persuna, għanitfaw il-ħabs għal-omru, għalli jekk jista' jkun imbeżal il-bqija tas-soċjetà flokna l-lim. Meta l-parlament żiet il-piena għan-nies li jieħdu droga jew li jmexxuha, taf x'dara? Baqgħet l-istess probabbli. Le żdiedet. Żdiedet terġa'. Żdiedet. L-unika ħaġa li naqas hija l-età ta' min qed jieħu droga. Għax naqset dik vera. Għax illum għandna sfortunatament 14, 13 year olds. Illi diġa b'dew missuwa. Għax il-soluzzjoni miex dik. Il-soluzzjoni miex il-kastik. Le. L-edukazzjoni kolla. Hija l-alternattivi li tista' toffri. Hija l-idea li ma tibqax iktar ikka. Għax imbagħad ħafna nies joħorġu barra, jiltaqgħu ma' dinja li ma kinux jafu, illi rridu jqogħdu għaliha, jipprovaw jirribellaw. U kif jirribellaw billi għamlu affarijiet li ma jmorrux skont in-normi. Mhux hekk. Isma' jkun hemm l-element ta' sperimentazzjoni da mhux kull bniedem jien naf. Mhux kull bniedem hemm ħafna nies u nista' nifhem ir-rifless li tgħid dik il-ħaġa x'inhi għalfejn kulħadd qed jgħidli le? Għalfejn kulħadd qed jgħidli le? Ħammur dara x'inhi. U hemm min forsi dik il-ħaġa joħodha li tilbittu far. Imma jiena nargumenta li d-droga l-kemm hemm ħafna droga li hija toffri dipendenza fiżika, mhux kull droga hija hekk. Daw l-immigranti assistiti li jiġu Malta, għalli xed joħolqu problema. X'inhi problema? Ma nafx jiena hija. Jiġifieri, x'inhi problema? Il-problema mhijiex ta' flus għax hekk tara l-Ewropa qed ittina miljuni jiena jgħidlek nagħmlu lih minn fuq l-Unjoni Ewropea fuq l-immigranti assistiti. Tkun interessanti li narawhom daw jiġifieri. Daw in-nies għandna bżonnhom anke fl-ekonomija għaliex meta tikber xi tieħor int, probabbli se jkun hemm flus għall-pensjoni għax nies kbar. Ma jkollux għadhom qed jaħdmu għalik, ekonomietu, ekonomiet jien l-ewwel wieħed jiġifieri. Jiġifieri ma jkunx hemm nies jaħdmu allura għandna bżonn nies bħal dan. Però aktar minn hekk l-isbaħ ħaġa li nara jiena nifraħ meta jiġu l-immigranti assistiti għaliex inħobb it-taħlit. Hija t-taħlit sabiħ. It-taħlit ejja niċċelebraw it-taħlit l-ewwel qed itfisser iktar saħħa ma nafx. Anke biologikament jekk jien ammur ma' mara li mhix Maltija. It-tfal, iċ-ċanzi żuma li ħorġu żgħira. Mhux għalhekk aħna ħallatna. Għalfejn ħarsu ngħid il-bjondi. Dik bjonda bajnija blu. Le, it-taħlita. Inti tmur differenti. Mhux sanxis. Mhux differenti sabiħ tant. Iwa, iwa. Mhux vera li daw jiġu jimponu l-kultura tagħhom fuqna, jew aħna fuqhom, li jiġri huwa li bit-taħlit titwielet kultura li dejjem qed tinbidel kultura ġifiex inhi din il-kultura jiena ma kultura mhux kif qed nitkellmu llum issa xi ħadd għadha jsemmi dil-ħaġa forsi x-xogħol u dik parti mill-kultura. Il-kultura bażika, il-kultura bażika, l-kultura ta' ċip. Imma il-punt naħseb jiena huwa u di tisma' ħafna minn daw in-nies mhux inhuma suprematistin naf in-nies li l-pajjiż huwa il-pajjiż, il-pajjiż. Biex ġet flofs il-Mediterran billi xogħlu kollu kien xinqa mhux xogħlu kollu l-esperjenza kollha Maltija x'inhi? Minn minda twelidna bħala ċiviltà ġifieri, il-Feniċi, il-Kartaġiniżi, il-Malti min il-ħjulu mhux min qatt ġi ħalla ħanejka Malta u ħalla xi tfal jew ħalla jien naf. X'seta qatt ħalla
il-punt huwa il-Maltin x'inhu huma? Mhux with an inverted commas, ta' imma għandna l-kelma perfetta bil-Malti. It-tilqit. Għalhekk jiena ma naqbilx illi jkun hawn. Ġifieri ma naqbilx, jien kieku kelli jkolli l-poter, probabbli għalhekk mhux se jkolli. Jiġifieri l-poter politiku fis-sen. Jiena u fost l-ewwel affarijiet li nagħmel huwa li nneħħi l Malti u l-bandiera. Inneħħihom mhux biex diżrispett ġifieri, imma x'nemmen illi m'għandux ikun hemm bandiera ta' pajjiż, m'għandux ikun hemm innu ta' pajjiż u meta noqogħdu niċċelebrawhom dal-affarijiet inkunu iżjed qed insiru insulari u kun qed ngħidu aħna Maltin. Issa jiena ma ngħidx jien Malti, ngħid jien bniedem. Mhux hekk. U allura ma tagħmilx differenza jekk kienx Malti jew Taljan jew Awstraljan jew Arbi jew whatever, tkun xi tkun. Tassentiment. Allura li anke ġifieri anke pereżempju jiena turtani din noqogħdu nibdew l-iskola bl-innu Malti, għax inkun qed ngħidu l-itfal. U deċiżjoni politika dik ukoll li kont qed ngħidu l-ewwel. Id-deċiżjoni li ndoqqu l-innu Malti u nkantawh. Hija deċiżjoni politika, u anke għax ngħidu fih bil-klim kollox jiġifieri li qed ngħidu. Hija deċiżjoni politika. Però, ħajkolli waqfek sekonda hawnhekk, għax jiena u di hawnhekk issa ħanerġa' ħanemerġa' nagħmel throwback għal ħaġa li tneħħiha l-idea, jiena nippreferi neħħiex il-bandiera. Bidlila, u tista, daw tfal ma tista. X'tagħmel? Bidlila l-approċċ kif tħares liha. Din hija il-bandiera ta' pajjiżek. Pajjiżek x'ifisser imma? Pajjiżek ara, taf li kienu daw in-nies illi kienu qegħdin qed jgħumu f'nofs ta' baħar ħajmutu l-aħħar, pajjiżek qabadhom u tafhom hawnhekk u tom ħajja. Mhux iżbaħ dik il-ħaġa flok tiġġilida l-innu Malti lil din l-art ħelwa. Dak vera art ħelwa għalfejn għandin neħħieh. Għalfejn għandin iċħad parti mill-kultura. Ma mhux il-punt mhux qed ngħidlek neħħieh fis-sens li ma tibqax tirrikonoxxi dak l-innu l-klim. Imma li noqogħdu jiena qed ngħid ħaġa li noqogħdu niċċelebrawh, li noqogħdu nirrepetuh, allura qed nirrepetu li aħna Maltin l-erezija ta' Malta l-ewwel u qabel kollox. Daw naħ qed niċċellenġa jiena u qed ngħid illi jagħmlulna ħafna ħsara għaliex mbagħad insiru insulari, tinsiex aħna iżola tiġà ġifieri mdawra bil-baħar u allura mbagħad nibdew nibżgħu min-nies jien ma ngħidulhomx barranin għax il-kelma barranin tfisser barra. Imma n-nies mhux Maltin li mbagħad għax ġewgħu se jinvadunna u se jpolu r-reliġjon. Għaliex għax ma narawhomx bħala nies. Għandek raġun. Narawhomx bħala nies. Għax narawhom ġejjin bil-bandiera tal-pajjiż tagħhom f'idejhom. Ejwa. Jien noħlom f'dinja li m'hawnx bnada. Mhux ta' Malta biss ta' kollha. Jiena noħlom f'dinja mela, għax u din ħaġa jiena dejjem. Issa forsi għax baħnan ta' ġifieri u din panisħaqa sa' mammuti ġifieri, illi jiena forsi daqsxejn wisq ottimist, hekk jgħidu l-isħabi, imma ċertu minn sħabi, insomma. Jiena nħoss illi inti mhux taqtaħħa l-oġġett trid tibdel xi tfisser. Ħanejdlek għala. Għax inti meta ssib nies illi jisma' jgħidulek imma kien hawn il-kavalliri u kien hawn il-swar u l-ġit li għamlek. Issa jien bniedem kontra l-Knisja ħanejda ġifieri, imma tista' tiċħat il-ġit li għamlet il-Knisja, taqs kemm għamlet ħażin, ejwa, mal-ħażin, ma jaqtax it-tajjeb, allura inti mhux sempliċiment neħi ż-żejt. Il-problema meta ż-żejt taf x'inhu illi f'daqqa waħda mhux qed iżżomm tazza waħda tiżżomm żewġ tazzi, imma mbagħad biex naqbadlek it-tielet qara issa tinbagħti għax irid inlaħħaq ma' tliet affarijiet żaqqa. Imma l-punt huwa li mal-mixja tat-teknoloġija u di naħseb jiena hija fattur importanti ħafna. Iktar ma ħajkonna informazzjoni, iktar ħajkonna affarijiet xi nżommu f'moħħna u x'inhu l-ħfef taqta' l-innu Malti, taqta'. Il-punt huwa li tbiddel l-innu Malti, l-innu Malti x'ifisser, l-innu Malti jfisser li jisma' inti lil din l-art ħelwa. Jekk dal-bniedem kien qed jereq f'nofs il-Mediterran, ġbartu, mhux din mhux art ħelwa. Għalfejn aħna qed inħarsu liha b'mod kważi ġdaw in-nies hekk dax Maltin. Fej Maltin lil din l-art ħelwa x'min? Dak probabbilment tħobba ħafna iktar lil din l-art milli tħobba int. Imma l-periklu li l-Maltin meta jħarsu lej l-immigranti assistiti jħarsu lejhom b'dan il-mod. Jħarsu lejhom. Aħna l-Maltin, jekk tiġi hawn tittamel bħal ma nagħmlu aħna, mhux hekk iħarsu lejha. U din tinbet minn dawn l-affarijiet, dan li qed nipprova ngħidlek. Mid-deċiżjoni politika li ħadu dawk li jieħdu ħsieb l-iskejjer li nagħlmu lil it-tfal tagħna, di l-idea, fimt? Di l-idea. Jiġifieri jien ma nafx.
ma nafx, per eżempju, inti taħseb l-fliskejjel ta' għandna xi ċelebrazzjoni tal-multikulturalizmu? Hemm xi hekk xi idea għaddejja f'xi lezzjonijiet jew anke fil-lezzjonijiet kollha x'illum tista' tgħallem fil-mod ħolistiku l-lezzjonijiet kollha u tiċċelebra din il-ħaġa. Taħseb li teżisti din il-ħaġa. Ma naħsibx li teżisti. Allura mhux deċiżjoni, mhux dak li qed nipprova ngħidu. Mhux ovvja mhux bil-forsi mbagħad meta jikbru dawn in-nies. Ikollhom dik l-upbringing illi jbeżżawhom. Iwa, bla ebda dubju. Bla ebda dubju, però ir-risposta mhux dejjem, dejjem, mhux neħel l-innu Malti, aqbad l-innu Malti u bdillu l-kuntest. Naħseb jien, ħanejdlek għala u x'naħseb li x'ismu, għax mhijiex soluzzjoni kif taqba' jiena naħossa soluzzjoni regressiva li tneħħel l-innu Malti għax qed irawhom lek dawn l-affarijiet. Le, inti l-kunċett tal-innu ta' mhux tal-innu Malti, l-innu il-fatt li qed identifika ruħek bħala pajjiż, meta inti qed missa qed identifika ruħek bħala persuna. Jien qed insaqsik, inti x'għamlek Malti lilek? Il-fatt li mwiela ta' u forsi koinċidenza naħseb jienu. Dak kollu ġifieri. Ma xejn, dak kollu ġifieri. Jiġri kull min jitwela ta' huwa Malti. Pratikament, anke kull min jiġi għaw Malta u joqgħod Malta għal tul ta' żmien, jien u tul ta' żmien. Jien hekk inħoss. Imma hawn ħafna nies li jgħidu le għax titlef il-kultura, il-kultura ma tistax titlef għażi tmaqqa tista' biss. Ma x'kultura? Il-kultura x'inhi? Asal, x'inhi definizzjoni ta' kultura? Għalija l-kultura huwa dak kollu li nagħmlu. Li mhuwiex naturali, ġifieri li kniklu minnħarna mhux kultura. Imma x'nieklu tista' tgħid la kultura. Però x'nieklu aħna? Affarijiet Amerikani. Le kollox. Interessanti li x'ismu. Din ġovillaġġ globali u din kultura wkoll hija invenzjoni.